Fl-2004, Gvern Nazzjonalista kienu jgħad bosta affarijiet lis-sajjieda. Is-sajjieda jelenkaw 8 wedi li huma l-aktar importanti għal-jom. 8 snin wara, l-ebda waħda minn dawn il-wedi ma twettqu. Min suppost qed jismana, mhux qed jismana, min suppost honora l-commitments li morru lura mit-2004 u ma norhomx. Fitra li l-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajd bagħtet lill-Prim Ministru u l-Ministru George Pulicino fi frar li għadda kienet avżat minn qabel li teżiġi li tal-inqas jiġu onorati 5 minn dawn it-8 wedi sa 22 ta' Marzu iżda xorta baqa' ma sar xejn. Mistoqsi jekk il-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajd tibżax li l-Gvern jerġa' jwedhom affarijiet li jispiċċa ma jwettaqat hekk kif issa din il-leġislatura waslet ukoll fit-tmiema, is-Segretarju tal-Koperattiva wieġeb b'dan il-mod. Sajjieda mdorri li daqlu l-ħuduba ġannassa, mhux ħanħallu l-ħadd daħħalna ġannassa, aħna mmorru u nispjegaw lis-sajjieda tagħna u nispjegawlhom b'mod li esperjenzajna, b'mod li ġarrabna u il-minanna nafdaw il-mammanna nix nafdaw. Raymond Buġeja fisem il-Koperattiva għalli flaqa li kellu mal-kap tal-Oppożizzjoni ingħata l-kelma li dak kollu li ser jiġi mwiegħed qabel l-elezzjoni ser jiġi mwettaq. Il-Koperattiva semmit ukoll il-pjagi tas-sajjieda fosthom iż-żidiet fil-prezz tal-fuel. Għalhekk jekk il-wediet li għamel il-Gvern stess ma jiġux onorati, il-Koperattiva ser tagħmel protesta fil-Port il-Kbir nhar il-ġimgħa. Għax jekk nibqgħu sejrin hekk fi żmien minn snin 10 snin oħra, ħadkun l-ewwel gżira naħseb ġad-dinja li ma jkunx fiha sajjieda. Għax dawn huma affarijiet tal-biki.